Daħlu fis-seħħ l-ewwel 6 miżuri minn 53 miżura li l-Ministeru għall-Politika Soċjali għandu xi jwettaq fil-Baġit 2026. Dawn il-miżuri jolqtu lil familji bit-tfal taħt is-16-il sena, familji li qed jiffosterjaw u koppji u persuni singoli bidħul baxx. Dan ifisser li fit-tmiem din il-ġimgħa se jkunu tqasmu aktar minn 26 miljun euro f'benefiċċji lil 61,200 familja. Ħabbar dan il-Ministru responsabbli Michael Falzon. Il-Ministru Falzon spjega kif dawn il-pagamenti qed isiru bil-qudiem u jkopru l-ewwel kwart tal-2026. Li tmissni wara xulxin dejjem wettaq il-miżuri kollha tal-baġit. Issa bdejna nwettqu il-miżuri tal-baġit tas-sena d-dieħla. Ġifieri konna dak biex ngħidlek pagamenti jitħallsu bil-qudiem, pagamenti ta' madwar 26 miljun, ħanorqsu ovvjament għall-uf ta' familji, hija xi ħaġa li nemmnu fiha bħala amministrazzjoni u nemmnu fiha ħafna. Ġustizzja soċjali għalina tfisser li nkunu hemm għal dawk li l-aktar għandhom bżonn għal vulnerabbli u li noffru l-opportunità li kulħadd li jilħaq il-potenzjal tiegħu. It-titjib f'dan il-benefiċċju jolqot lil aktar minn 10,800 familja bi 15,670 tfal taħt is-16-il sena li tħul disponibbli tagħhom huwa relattivament baxx jew medju. Fuq medda ta' 6 snin it-tħul ta' ġenituri eliġibbli għar-rata massima ta' dan il-benefiċċju se jkun żdied b'1,007 euro jew 76% għal 2,239 euro fis-sena. Minnaħa tiegħu is-Segretarju Permanenti Mark Musu spjega dwar kif il-familji li jiffosterjaw l-itfal sakemm jilħqu l-età ta' 21 sena qed jingħataw ukoll żieda ta' 520 euro fis-sena fl-allowance li jirċievu għal tfal fil-kustodja tagħhom. Se jingħataw ukoll il-pagament lil tfal b'diżabilità taħt is-16-il sena u dawn se jirċievu 35 euro fil-ġimgħa addizzjonali maċ-Children's Allowance. Intant żdiedet ukoll loti addizzjonali tal-allowance supplementari fejn dan is-suppliment se jiżdied minn 100 euro għal 250 euro fis-sena. Jikkonċernaw il-ħlas ta' Children's Allowance, l-allowance għal fostering, l-allowance għal tfal b'diżabilità u kif ukoll l-għenuna supplementari. Minħabba li dawn il-pagamenti jsiru b'mod antiċipat 3 ġimgħat qabel meta jkunu dovuti. Allora dan ifisser li dawn l-ewwel 6 miżuri ħanajtek qed idaħlu fis-seħħ dan it-titjib u dawn iż-żidiet għall-ewwel kwart tas-sena d-dieħla.